Wara f'sinari tajjeb u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu magħna sabiex tkunu tistgħu tagħmlu l-għażla tagħkom għal tifla tagħkom li ħatibda tattendi l-ewwel sena kindergarten. Nirringrazzjakom ukoll tal-li l-bieraħ ingħaqadtu magħna u attendejtu għal laqgħa ta' preparazzjoni sabiex dolodu iktar tkunu iktar informati u nkunu nistgħu immexxu ċertu effiċjenza. Illum huwa l-ġimgħa l-4 ta' Ġunju l-ħin bħalissa huwa l-ofsinhar u 6 minuti u għalhekk mingħajr ma noqgħod intawwal ħafna nagħtu bidu għal din il-laqgħa. Kif tafu l-laqgħat tagħna jkunu maqsumin fi 3 partijiet, l-ewwel nibdew b'talba ċkejkna, wara nispjegaw ftit fejn wasalna u nagħtu l-aħħar update u mbagħad tibdew tajmlulna l-għażla tagħkom. Sa dan it-tant diġà bdew isiru telefonati lil dawk li jinsabu fl-ewwel postijiet bi preparazzjoni għat-tieni telefonata ta' meta intom tikkomunikaw magħna ġewwa l-istudju x'inhi l-għażla għat-tifla tagħkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien fl-isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Nhar il-ħadd li ġej għall-festa tal-Corpus Christi tal-ġisem u d-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, din il-festa fejn niftakru li Ġesu ħallinna l-preżenza tiegħu fiżika taħt l-ispeċi tal-Ewkaristija, festa marbuta ma' ħamis ix-xirka meta Ġesu għamel l-aħħar ikla mal-Apostli. Festa li tradizzjonalment kien ikollna anke l-purċissjoni tagħha sewwa u fl-aħħar kienet tispiċċa bil-barka. Dawn is-sentejn minħabba ċ-ċirkustanzi tal-Covid din il-purċissjoni mhijiex issir. Nixtieq infakkar ukoll li propju f'din il-festa tal-Ewkaristija venerabbli żagħżugħ u riċenti li kellu devozzjoni kbira lejn l-Ewkaristija. Qed nitkellem dwar il-venerabbli Carlo Acutis li huwa żagħżugħ propju ta' żmienna miet xi 10 snin ilu fl-età żgħira ta' 15-il sena, tajjeb miet bil-lewkimja. Pero minn ċkunitu dan it-tifel għalkemm kiber f'ambjent nistgħu ngħidulu sekulari kien dejjem miġbut lejn il-Knisja. Huwa tifel Taljan minn żewġ ġenituri Taljani għalkemm twieled ġewwa Londra fejn kienu huma qegħdin jaħdmu u kellu dejjem din ix-xewqa kien jieħu gost imur iżur il-Knisja. U kien jiġbed lill-ommu miegħu fil-fatt ommu kienet tajt istess tirrakkonta għax ommu missieru għadhom ħajjin u kienu preżenti għal meta saret anke l-qudiesa fejn ġiet ddikjarat venerabbli ġewwa Assisi. Sewwa kienet tajt ma kellix ħeġġa kbira biex toqgħod tidħol il-Knisja ma minħabba fih kienet tmur miegħu. U dan it-tifel dejjem kellu din il-ġibda lejn is-sagrament tal-Ewkaristija u hija kienet tmur miegħu. Kellu wkoll kien iħobb jagħti l-karità wkoll kien jgħin biex jagħtu l-karità lil dawk li kienu madwaru u dan eċċetera, eċċetera. F'qasir żmien dan iż-żagħżugħ kien ta' eżempju kbir tant li qed nikkonsidrawh miexi fil-proċess tal-qdusija. Dwar l-Ewkaristija meta kienu jsifru kienu wkoll jieħu ritratti tal-Ewkaristija u dwar il-mirakli tal-Ewkaristija u fil-fatt kien diġà tella website għaliex għalkemm miet f'età żgħira kien dilettant tal-kompjuter u kien kapaċi diġà jtella dawn il-websites. Dan huwa Carlo Acutis għal min m'għadu ma jafx bih. Mela nitolbu biex nirringrazzjaw il-mulej tal-li qiegħed magħna mela mhux biss spiritwalment u anke permezz tal-kelma tiegħu li nsibu fil-kotba mqazza u anke billi meta niltaqgħu mal-oħrajn imma qiegħed magħna wkoll permezz tal-Ewkaristija. Nixtieq li nitolbu wkoll għal dawn uliedkom, dawn ulied tagħkom li għadhom fl-età żgħira bilkemm għadhom għalqu 3 snin tajjeb, l-eżiż tagħkom li intom tant tħobbu tant tożu tant tixtiequhom ġid, nitolbu l-Sittna Marija sabiex tgħin lilkom fil-formazzjoni fil-trobbija ta' dawn it-tfal biex tgħin l-edukaturi li qed jiltaqgħu magħhom u anke l-tfal stess biex dejjem takkumpanjahom fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għalkohol flimkien. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mitinbik issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela
Issa għandu daqxej rendi konta fejn ninsabu x'inhuma dak li ħanamlu u mbagħad tibdew nisimgħu l-għażliet tagħkom. Kif komunikajna magħkom diġà għadnilkom kemm kellna postijiet disponibbli skola, avżajnikom ukoll li probabbilment kien se jkollna xi żvilupp għaliex kellna żewġ taħwa li setgħu idaħħlu żewġ applikanti li setgħu idaħħlu lil ħuthom magħhom. Fil-fatt minn daw iż-żewġ applikanti, applikant wieħed ħajdaħħal il-ħuħ miegħu u l-ieħor le. Għalhekk kull se jonqos huwa post wieħed minn skola waħda ta' li mhux li ħajkonna naqsu minn dawk in-numri li ġa ikkomunikajna magħkom. Għalhekk se nagħti rendikont sħiħ issa ta' kemm għandna postijiet skola. L-ewwel St. Albert the Great il-Fgura għandna 5 postijiet. St. Angela Msida għandna 2 postijiet. St. Angela Rabat fejn kellna 7 postijiet naqas post għaliex kif qed ngħidilkom wieħed mill-aħwa ħajidħol wieħed mill-postijiet ittieħed permezz ta' l-aħwa li ħajdaħlu lil xulxin. Mbagħad għandna St. Angela Ħażabbar għandna 5 postijiet u dawk huma l-postijiet kollha li għandna fl-iskejjel. U l-luns għandna 17 l-applikazzjoni li intom ħataħżlu xi wieħed minn dawn il-postijiet. Infakkarkom li jekk inqala xi emerġenza jkun hemm xi bżonn tistgħu dejjem iċċemplunna fuq in-numru 79990271 dan in-numru jidher anke fuq l-iskrin tagħkom. Ittaraw ukoll diġà fuq l-iskrin il-lista tal-iskejjel bil-postijiet li għandhom disponibbli għalikom u anke l-lista ta' l-ismijiet. Jekk ir-reġija għandhom diġà xi ħadd fuq il-linja, suppost l-ewwel applikazzjonija ta' Emma Vassallo, hekk kif tkun fuq il-linja nistgħu nieħdu l-għażla tagħha. Nfakkar li l-għodwa tajba, Sinjura, wara f'sinar it-tajjeb anzi. St. Angela Rabat, grazzi Sinjura. Thank you, good afternoon. St. Angela Rabat. Ekku għandna l-ewwel għażla. Yes. Hello? No choice. Grazzi, Signora. No choice għal Shelby. U sanaddu għal Charlotte Okumbamba di l-edha fit-tielet post. Tajjeb. Nfakkar li l-lista tal-blażliet ta'kom tiġi pubblikata fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-paġna fil-website knisja.mt tajjeb u kol tkunu tistgħu taraw anke il-recording il-filmat ta' dana it-trasmissjoni. Dana kollox. Yes. Good morning. Charlotte. St. Angela Rabat, Signora. Grazzi. Grazzi, thank you. St. Angela Rabat. U sanaddu għal Eliza Bellizzi D'Amato fil-raba post. Tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Angela Rabat. Grazzi, Signora. Mela St. Angela Rabat għal Eliza Bellizzi D'Amato. U naddu għal 5 post fejn għandna lil Mila Gatt. Ringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom, infakkarkom li dak li qed taraw intom fuq l-iskrin huwa dak li jkun sar ftit minuti qabel ġewwa l-istudju għalhekk it-telefonati jaslulkom qabel ma yes l-għodwa tajba, Sinjura? Good, yes. St. Angela Rabat, grazzi, Sinjura. Mela St. Angela Rabat għal Mila Gatt. Mela tinċemplulkom qabel dak li kun qiegħed taraw intom fuq l-screens dan għax hemm daqsxejn għaddif. Yes, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura? Hello, yes, għal Eli? St. Angela Msida, grazzi, Sinjura. U sanaddu għal Sky Vassallo Kutajjar li hija fis-7 post.
verament mixin b'ritmu veloċi, ġiġa 50 minuti għamilna 6 applikazzjonijiet. Yes, l-odwa tajba, Sinjura? Yes, għal Sky? St. Angela Msida, grazzi Sinjura, grazzi St. Angela Msida. U r-reġija tajli li imlejna u kol St. Angela Msida u jien imlejtu kol l-ewwel paġna. Probabilment ir-reġija tkun tista' tgħaddilna daqsxejn fuq l-iskrin il-lista ta' dawn it-tfal li għażlu St. Angela Msida u kull ma kellna żewġ postijiet, żewġ titfal jaħsibtuk li kellna iktar, għandna lil Eli Kassar Dimek u lil Sky Vassallo Kutajjer. Mhux ta' bxejn mela li St. Angela Msida imtliet daqshekk malajr għax kull ma kellna postijiet kienu 2. Tajjeb, dan ifisser li issa wkoll l-għażla tal-iskejjel naqsed u baqanna postijiet St. Albert the Great ġewwa l-Fgura, St. Angela Rabat u St. Angela Ħażabbar. L-għodwa tajb, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura, għal-ġejd, St. Angela Zabbar. Thank you ta' Sinjura. Thank you. St. Angela Zabbar. Għal-ġejd Galja, issa naraw il-ċemplu l-mamma. Yes, l-għodwa wara f'sinar it-tajjeb. St. Angela Rabat, grazzi Sinjura. St. Angela Rabat għal Emma Rodo. U issa din inċemplu l-mama ta' Ġemma Borġ fl-10 post. Tajjeb. Fakru li yes. Yes, wara f'sina. Hello, Signora? Yes, għal Ġemma? St. Angela Rabat. Grazie, Signora. Grazie, thank you. St. Angela Rabat. U St. Angela Rabat imtliet u kol. Sowa, l-ftit postijiet li kena 6 postijiet, ittieħdu u kol. Dan ifisser li ekku għanna l-lista tal-ismijiet tal-applikazzjonijiet tal-istudenti li se jibdew jattendu St. Angela Rabat. Emma Vassallo, Charlotte Okumba, Michael, Eliza Bellizzi D'Amato, Mila Gat, Emma Rodo u Ġemma Borċ. U l-njena għanna Surat Soppardi l-warrof sinarit tajjeb ser għal-Kejli St. Angela Zabbar. Thank you, sir. St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar mena għal-Kejli għat-Soppardi. U issa għaddu yes, warrof sinarit tajjeb, Signora. Għal-Amy. St. Angela Zabbar, grazie Signora. St. Angela Zabbar għal Amy Buzuttil u s-sanaddu għat 13 il-post għanna l-Emily Mamo tinċemplu l-mama taħħa. Tajjepek mixin b'ritmu veru veloċi ġamilna 12 l-applikazzjoni minn 17 li għanna dan ifisser kull ma baqanna namlu 5 applikazzjonijiet oħra. Veru li yes, warrof sinarit tajjeb, Signora. St. Angela Zabbar. Yes, iwa, grazie, Signora. Grazie, St. Angela Zabbar. Għal Emily Mamo. Tajjeb. U yes, warrof sinarit tajjeb, Signora. Għal tajjeb, grazzi Signora mela St. Albert għal Eliza Xkembri. U għek imlejna paġna oħra minn 3 u naddu għall-applikazzjoni numru 15 li ta' Ajla Lej Kaminzuli. Tajjeb. U l-għanżliet li għanna u massa bejn St. Albert the Great il-Fgura u St. Angela Ħażabbar. Yes, warrof sinarit tajjeb, Signora. St. Angela Zabbar. Thank you ta' Signora. St. Angela Zabbar. U St. Angela Zabbar u kol imtliet. Sewa, l-ftit postijiet li kena St. Angela Zabbar, kena 5 postijiet ittieħdu u kol il-reġija minn ftit ieħor tatina l-lista tal-istudenti. Yes, warrof sinarit tajjeb, Signora.
Yes, għall-Lajla. Saint Albert, grazzi Sinjura. Mela, Saint Albert għal Lajla Aquilina. U għanna l-axħar tinċemplu li Chanel Teuma, l-mamma ta' Chanel Teuma fi 17 il-post l-axħar. Yes, warrof sinar tajjeb, Sinjura. Saint Albert the Great, grazzi Sinjura. Grazzi. Saint Albert the Great għal Chanel Teuma u dik kienet l-axħar applikazzjoni li kenna għal dolodu. Nirringrazzjakom għal iġveru b'mod veloċi l-estejna daw 17 l-applikazzjoni li kenna. Reġija sattina l-ismijiet tal-applikanti naħseb. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni ta'kom. Fakkarkom li matul il-ġimgħa d-dieħla tirċievu email minn għandna fejn nitolbukom tikkonfermaw l-għażliet li intom għamiltu. Ekku reġija taħtna propju issa l-istudenti li ħajibdaw ikunu St. Angela Zabbar, għandna l-Jade Gallia, lil-Kejli Azzoppardi Komarova, lil-Amy Buzuttil u lil-Emily Mamo u lil-Ayla Lej Kaminzuli. Dawk u tfal li ħajibdaw jattendu St. Angela Zabbar. Ma nafx jekk issa utunix ukoll l-għażliet li saru għal Saint Albert il-Fgura. Tajjeb. Kont ngħidilkom li tirċievu ekku għandna l-istudenti li ħibdew jattendu Saint Albert għandna 3 tfal, Eliza Xkembri, Lajla Aquilina u Chanel Teuma. Tajjeb tirċievu email fejn tikkonfermaw l-għażliet tagħkom u tkunu tistgħu tagħmlu l-weda ta'kom ta' kollaborazzjoni ma' skola, tħallsu r-reġistrazzjoni u ma nafx jekk tixtiequx forsi tinkitbu fuq il-waiting list. Il-waiting list tkun tinkludi wkoll skejjel li aħna ma frejnihomx għax m'għandhomx postijiet, però xortament tkunu jekk tixtiequ toqgħodu fuq il-waiting list għalihom. Għandna l-iskejjel ta' St. Francis u ta' Teresa Nuzzo il-Ħamrun. Dana għalli jista' jkun li xi ħadd iħassar u ikolkom ikun imiskom tajjeb, dana tistgħu dejjem tagħmluh u ma tiswilkom xejn li fda xejn li timmarkaw li ma skejjer tixtiequ. Ma baqa li xejn x'nagħmel iktar ħlief li nirringrazzja l-kollaboraturi kollha li kelli madwarja u għandna l-notar Robert Aquilina li kien magħna matul daw ix-xahrejn mhux biss illum. Ma matul daw ix-xahrejn kollha fejn tellajna l-polot u għamilna r-reġistrazzjonijiet kollha tajjeb ta' mill-livell tal-Form 1 sal-Kinder 1 u ta' nirringrazzjah tal-paċenzja kollha li ħamana. Grazzi ħafna notar. Għandna lil Miss Josette Hammenborn li kienet tikkopja l-ismijiet tagħkom minn fuq il-listi tagħna għal dawk ta' skola u hija taħdem ukoll fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjawha tas-servizz tagħha lil Miss Rejx il-Boħaġa li kienet iddaħħal l-għażliet tagħkom fuq il-database sabiex inkunu nistgħu noħorġu l-listi b'mod malajr u anke nkunu nistgħu nikdbulkom ukoll. Nirringrazzjaw ukoll il-Father Mark kellu s-surmas tal-seminarju tajjeb tal-li kull darba jiġi jgħinna f'dan is-servizz. Nirringrazzja fismu l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja għall-kollaborazzjoni u l-ħidma tagħhom li naħdmu tant tajjeb flimkien. Nirringrazzja lil Miss Cynthia Kassar li tmexxi dan l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja li tieħu ħsieb id-dettalji kollha. Nirringrazzja ħafna tal-attenzjoni kbira li hija tagħti u tiffoka dejjem fuq dan ix-xogħol nifhmu kemm huwa importanti u delikat tajjeb għax nafu li kulħadd ikun moħħu biex jieħu ħsieb it-tfal tiegħu ma nixtiequ nonqsu lil ħadd. U min-naħa l-oħra għandna lil Miss Annalise Vella li taħdem ukoll fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja ma' Miss Cynthia Kassar u ma' Miss Josette Hammenborn tal-li daw kienu għedin iċemplulkom tajjeb u s-soltu wkoll jirrispondu t-telefon fl-uffiċċju jwieġbu l-emails u tanċol ieħor marbut ma' din il-ħidma. Magħhom ukoll li mhuwiex fuq l-istage għaw fl-istudju magħna hemm Missur Marjan Teabela li jaħdem ukoll f'dan l-uffiċċju u jaħdem magħhom ukoll u li dolodu kien jgħaddili t-telefonati tagħkom għal għandi fuq l-uffiċċju. Nirringrazzjah ukoll tal-ħidma tiegħu. Nirringrazzjaw ukoll il-WeMedia tas-servizz li huma jagħtuna, nirringrazzjaw uffiċjali oħra fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fil-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Bil-għajnuna ta' kulħadd nagħmlu dan il-biċċa xogħol li jinkludu
eluf ta' nies, tajjeb ta' minn niftakru li għanna konna eluf ta' applikazzjonijiet u mijiet ta' reġistrazzjonijiet. Mhix ħaġa faċli imma bil-għajnuna ta' kulħadd kollox jimxi sew. Nirringrazzjakom, nawguralkom minn qalbi u l-ġurnata t-tajba.